L-għaqda volontarja tal-Emergency Response and Rescue Corps l-ERRC bdiet is-servizz ta' lifeguarding fil-bajja ta' Blue Lagoon f'Kamuna. Hawn bdew iħabtu wiċċhom mal-ewwel diffikultajiet. Qed ikun hemm preżenza tal-pulizija, hemm it-tabelli huma tajbin ħafna, imma still ħassib dak il-persuna one or two li jew ħabba pika, jew għax xi video fuq YouTube, jew xaffarijiet minn dawn, ħammu jipprova jaqbes din id-darba issa minn postijiet oħrajn. Fil-fatt il-volontira tal-ERRC huma dejjem lesti biex jiġbdu l-attenzjoni, però dejjem issib minnu rasu jibsa. Aħna bħala lifeguards kan Kamuna kiew xi ħadd jgħid fil-periklu jew ħajprova jaqbeż għandhom id-dmir u dejjem nagħmlu għalli jiġbdu l-attenzjoni, jiġifieri anki kien każijiet fejn tlabna għajnuna tal-pulizija, imma l-erja minħabbija vasta dejjem ħajkun hemm xi ħadd li ħanejdu hekk jiskappalek minn taħt għajnejk. Nhar it-tnejn il-lifeguards tal-Emergency Response Rescue Corps assistew mara ta' 25 sena wara li qabżet minn fuq waħda mill-gżejjer żgħar ta' madwar Kamuna. Sissa milli qegħdin naraw li l-inċidenti huma naqsu minn senilu ħanidu hekk. Imma issa ġurnatu kemm beda ħanidu hekk. Iva hemm iktar preżenza issa ta' pulizija, hemm iktar notices u hopefully ħajkonna inqas accidents on the whole. Madankollu l-arfin hija dejjem jiżdied. Ġifieri l-awareness qed tiżdied, imma hija xi ħaġa li l-kultura trid tinbidha mill-mod. Dan titqis li pajjiżna huwa riċenti ħafna li bda jkollna lifeguarding fil-bajjiet, ġifieri kemm Malta kif ukoll Għawdex. Fl-aħħar ta' Ġunju l-Emergency Response and Rescue Corps l-ERRC se jibdew jagħtu servizz ta' lifeguards fil-bajjiet ta' Marsolforn u r-Ramla. Mikallef spjega x-xogħol tal-Emergency Response and Rescue Corps li bħalissa tħaddan madwar 80 volontier li 30 minnhom huma mħarġin fis-salvataġġ fil-baħar.